Taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela inħolqu 10,000 impjieg ġdid. Hekk irrappurtat il-Gazzetta Kulħadd li nnotat kif minkejja l-isfidi bla preċedent li ġabet magħha globalment il-pandemija pajjiżna kompla jara tnaqqis drastiku fil-qatt. Il-Gazzetta rrappurtat kif sa tmiem l-2019 kien hemm il-fuq minn 229,000 persuna b'impjieg full-time, filwaqt li inqas minn 62,000 kienu impjegati part-time. Iżda sal-aħħar ta' Mejju ta' din is-sena il-livell ta' persuni li jaħdmu full-time qabeż numri rekord ta' iżjed minn 237,000, dan filwaqt li dawk li jaħdmu part-time telgħu għal kważi 66,000. Dan ifisser li fi żmien 17-il xahar l-impjiegi part-time żdiedu b'aktar minn 2,200, filwaqt li l-impjiegi full-time żdiedu bi kważi 8,100. Dan ifisser li nħolqu mal-20 impjieg ġdid kuljum. B'hekk ir-rata li bija nħolqu l-impjiegi kienet ta' 2.5 aktar minn dik tul it-tliet leġislaturi ta' gvernijiet nazzjonalisti qabel il-bidla fl-amministrazzjoni fl-2013. Il-Gazzetta komplet tirrapporta kif b'kuntrast mar-rettorika tal-Partit Nazzjonalista il-persentaġġ ta' impjiegi mal-Gvern huwa inqas minn dak tal-2013. Dan hekk kif Mejju li għadda l-porzjon ta' impjiegi full-time mal-Gvern kien biss ta' 21.5% filwaqt li fl-2013 dan kien ta' 26.6%. Taħt it-tmexxija ta' Robert Abela 70% ta' żieda tal-impjiegi fis-settur pubbliku kienet fil-qasam tas-saħħa u fl-edukazzjoni. F'għawdex ukoll kien hemm żieda fl-impjiegi full-time. Din laħqet l-1328 impjieg b'79 biss minnhom ikunu mal-amministrazzjoni pubblika.